Nisma' ħafna speċa uħud jgħidulek ma l-konsilli bla bajt speċa. Taqbel il-konsilli bla bajt? Naħseb hemm element ta' verità. Int għandek ħafna nies ġenwini ta' ġifi ma nifhmux ħażin, ġifi. Le mhux qed ngħid ġifieri ma li jippruvaw. inti bniedem ġenwin. Le, U li hemm uħud bħalek, Le, hemm oħra, ġifieri, ġifi le, eżempju, int milux kellek is-sindku tal-Gżira, il-Konrad, Pereżempju, ġifieri eżatt. m'għandix dubju li jagħmel ix-xogħol tiegħu ġenwinament iħobb il-lokalità tiegħu wara ħares ma jkunx hekk, qed tifhem? Però jkun hemm nuqqasijiet fis-sistema li bosta nies fl-elettorat jitilfu l-fiduċja tagħhom fil-kunsilli. Fatti inti anke bħala turnout ta' votazzjoni tal-kunsilli jkun ħafna inqas minn dak tal-elezzjoni ġenerali. Ġifi elezzjoni ġenerali qed xi 90% u kunsilli għandek bej 65 u 75%, ġifi tbaxxi ħafna iktar. X'hemm ħafna nies jgħidulek jiena x'imur nivvota l-kunsill, tipo l-kunsill xi jagħmel. U dik ġejja minn ammont ta' snin li forsi raw il-kunsill naqas, jew il-kunsill ma kellux is-saħħa, jew il-poteri ħalli impatt pożittiv fil-ħajja ta' dak li jkun. Bad tiġi l-apatija. U hemm naħseb nuqqas naħseb bħala kunsilli wkoll hemm naqra nuqqas ta' komunikazzjoni ta' x'huma responsabilitajiet tal-kunsill. Ġifieri jiena ma nafx jekk pereżempju issa qed nitgħallem li t-toroq jaqgħu taħt infrastructure Malta, insomma, li t-toroq kollha jaqgħu apparentament taħt infrastructure Malta, forsi jkun hemm xi toroq li jkunu li. Kollha taħtom. Aħna bħala responsabilità primarja tagħna huwa sissa il-ġbir taż-żibel. Għandek il-bankini. Il-manutenzjoni tal-bankini. Fejn hu possibbli, manka ġieli dik naqgħu lura. Ma ħsibx il-bankini fil-lokalitajiet fil-maġġoranza tagħhom huma f'stat li tista' tgħid tista' timxi fuqhom.